Nettefem jiprezenta Mikil Gonzi Biografija minn Louis Cilia dwar il-ħajjam għal-għala tal l Mikil Gonzi u Publikazzjoni Klab Kodba Maltin Taqra Maria Sultana Il-rizultat ta' referendum i-għajjam dubju ġodda Il-rizultat ta' referendum kienek Min 87,784 100% fil-mija vot validu mitfuwa 76,607 77,02 tal-voti validi mitfuwa iffutaw IVA waqt li 20,177 jġifiri 22,98 tal tal-voti validi mitfuwa iffutaw le voti mhux validi kienu 2559 jew 2.83% tal-voti mitfuha. Il-Gvern bekk iddikjara repa kbira favur l-integration, in nazzjonalisti ħarġu blajta ta' rebħa u kol billi għalu li dawk li ma marrux jivvutaw fi referendum kienu jammontaw għal 62.440 jġifiri 40.87% tal-votanti reġistrati. Numru kbir ħafna meta ikkomparat ma l-elezzjoni ġenerali. Kif kien mistenni, in nazzjonalisti għamlu taħħum dawk kolla li ma marrux jivvutaw palma għamlu taħħum u kol il-voti ta' dawk li bojkot l-elezzjoni. Jekk jizdiedu ma dawn iż-żewġ kategoriji ta' votanti, dawk li attwalment ivvutaw le, jiġifieri 20,177 votant, l-ammont globali ta' daw kollha kontra l-integration skont it-teżi tan-Nazzjonalisti, allura kellu jitla għal 8,617 jew 54.08% tal-votanti reġistrati dan kollu flimkien kien ifisser skont il-premessa nazjonalista disfatta kbira għal-gvern ta' u għal-proposti tijaw tal-integration, minn kja lajta triumfanti tal-gvern ta' Mintoff il-rizultat ġenerali b'da' jnissel mill ewwel Fil-veru sens tal-kelma, il-qattu saġġelija u għeldet well f'dal kasu kol friħomja. Aktar minn nofs il-votanti b'xi mot jew ieħor żgur li ma kinux ivvutaw favor l-integration. Min tof warrab min nof un l-argumenti kolla u klejmija li l-fatti kolla kienu jatuħ rebħa ċara. Alek, inna ħata l-gvern ħarġet flapert tiċċelebra rebħa kbira fil-referendum. Madan kollu madamx ma beda jitħol li sentiment u irrealizzazzjoni fil-pajis u barra mil-pajis li dak li attualment kien eżiġit il-round table conference bliktar mod kategoriku fil-rapport finali taħħa għal deċizjoni ċara u minar dubju favor l-integration a clear and unmistakable majority in favor of integration ma kienieċ intlaħqet bil referendum Id-dibattitu fil-House of Commons beda fil-26 ta' marzu 1956 ħafna membri tal-kamra b'dew juru dubju dwar ir-riżultat tar-referendum, dawn qalu li żgur li kien hemm numru konsiderevoli ta' Maltin li ma kinux konvinti bil-proposta tal-integration, kien hemm oħrajn li ħadu pożizzjoni kontrarja li r-riżultat kien deċiżiv favur l-integration. Bejn wieħed u dawn kienu l-istess argumenti li bdew jiżviluppaw f'Malta wara r-referendum. Madankollu, il-House of Commons ikkonkludiet id-debattitu taħħa billi ħadet nota tal-rapport tal-Round Table Conference. Fit-28 ta marzu, il-Prim-Ministru Ingliż Sir Anthony Eden għam fil-House of Commons u qal li il-Gvern Ingliż wara d-debattitu fil-Parlament kien aċċetta il-rapport tal-Round Table Conference u kien se jieħu l-passi neċessari biex jibda jimplementa il-rakkomandazzjonijiet ta' dak il-rapport. Dwarri Representanza Maltija of Westminster, il-Preministru Ungleez, kien aktar Kowtel, u għal li din isir effettiva only if when the Maltese people have shown their desire for it in a general election following a dissolution of the Maltese Legislative Assembly. The Prime Minister of Malta has said that he will request the Governor to grant this. Mela, daħlet kondizjoni ġdida li rappresentazzjoni f-Westminster kienet issa kondizjonata għal jekk il-poplu malti ikun xwera li jirida fl-elezzjoni ġenerali oħra wara li tiġi xolta l-Assembleja Legislativa Maltija. Kien ovvju li bdew jitħlu d-dubju moħ il-gvern Inglis, fl-axħar il-battalji sħan f'Malta kellhom l-effett anke anke f'Londra. U beda jider li r-rezultat ta' referendum ma ġiex ikkonsidrat pala li kienċar ċar bizzejed mill-gvern Inglis biex tittieħed deċiżjoni finali fuq kull aspett tal-proposta tal-integration. Minn dak kollu ir-riżulta li kienet hemm pendenzi serji li dwarhom il-poplu Malti kienet irid jiddeċiedi mill aħħar parti ta' klim il-Prim-Ministru Iden kien jider li min kien konfidenti li lezzjoni li jmiss kien sejr bl-aktar bl mod konvinċenti. Alek kollu ġdermiġi kif ta'u, minn kejja li iskossi li bdaw jinqalaw minn zmin għal zmin min tof kellu f'moħħu li jmur għall-elezzjoni ġenerali fis sena ta' wara jiġi 1957 għalhekk intefa b'ġismu mejjun mill-konsulenti ekonomiċi Ingliżi fostom Colin Bruce mill-Università ta' Oxford biex jiprepara baġit elettorali popolari b'diversi miżuri soċjali fil-kuntest ta' pjan ta' ħames snin. L-intenzjoni tal-gvern wara dawn il-mizuri kienet li meta għal darbohra jiġi konsultati il-votant Malti fl-elezzjoni ġenerali li kien imis ikun aċċertat bl-aktar mod kategoriku li l-poplu ikun favur l-integration biħġaru u bekk jinelbu ddubju dubju kolla li bdew jitqajmu mill oppositori ta' t-tibdil kostituzzjonali li kienet jiproponi il-gvern ta' Mintov għal dan li skop min tof kien jaf li kellu bil forsi l lajnuna Angliza għax il-kaxxa ta' Malta ma kien iċtif spejje straordinari bħal ma kellu f li jgħamil fil-baġit li mis ta' għabell l-elezzjoni. Min tof għassu konfidenti li din lajnun Angliza kienet seta' għafħoġru kif jgħamil talba li l-gvern tal-majesta tagħha. Minħa tal konsulenti ingliżi, ma matanċ kienu daqseg zguri, għanzi, kienu xettiċi. Min tofbaqta tal opinjoni f'dan il-perjodu li l-Ingliżi kienu jippreferu lilu minn kwallunkwe politikanti Malti. l ġisqo, forse l ewwel darba fil-karriera twila tijaw, kienet jħossu melub mit-ċirkustanzi, u saċertu punt kienet jaqbel ma min tof li l-Ingliżi għal-raġunijiet taħħum kienu sejċedulu ħafna jek mux kollox. Gonzi kien sar nervus u rritabli aktar mis soltu F'dawn iċ ċirkostanzi in-nazzjonalisti bdew jaqtaw album li qed setgħu jieħdu r-ruħ. Ftit immaġinaw li kellha titbidda is-sitwazzjoni fi ftit xhur, l-ewwel x'uq dehru meta qiegħdin iddikjara li l-kwistjoni tar-rappreżentanza Maltija f'Westminster kien iġġid proposta minkejja riżultat tar-referendum. Mintof jiftaħ konfronti ma' diversi setturi il sitwazzjoni politika reliġjuża wara referendum jisab dit tidbanda l bejtama u disperazzjoni. Il-gvern għal permess tal-użu tal-iskejjel tiegħu għat-tagħlim tad-dutrina wara l-ħinijiet tal-iskola. Ċaħħat il-permessi ta' diversi firi u lotteriji għal skopijiet reliġjużi. In-nomina ċensuri ġodda tal-films minn l konsultazzjoni mal-autoritajiet tal-Knisja kif kienet il-prattika qabel Un'għala un'ċedenti inċidenti oħra li kienu jedru mamula bil ħsib minnaħ tal-gvern biex jurtaw il-Knisja, partikolarment lil monsignor Gonzi li kien allerġiku għal kull li b'xi mod anke jekk kienet taffetwa lill-Knisja jew b'xi naqsila naqsilha mill-poteri u s-saħħa tagħha. F'dan il-kuntest ta' pessimizmu fuq in-naħa anti mintofjana l-interventi ta' Eugene Melville u Lord Pert għal tqarrib bejn Mintof u Gonzi wera ftit tama ta' progress. Jidher li Monsinjur Gonzi kien qed jiġi mill-Vatikan permezz ta' segretarju tal-Istat. Monsinjur Tardini biex isir xi forma ta' ftejim kordjali bejn iż-żewġ naħat opposti. F'meeting f'Kissisana min minn li trattivi bejn il-Gvern u l-awtoritajiet eglezjastiċi biex tiġi ristorata l-paċi bejn it-tnejn kienu mexjin il qoddim Palla risposta medjata laġis uffarriċ st'arrija mel-Kurja fejnqal li l-kwistjoni tal-garanziji religjuzi fil-kostituzzjoni ġdida kienu għetijuġi diskussi fl-velloli li t ku jindika li dawni diskussjonijiet kienu anke fuq mil gvern malti u għera t-tama u x-xewqa li fl-axar jintlaħak ftejim sodisfaċenti ta' paċi. Sadattant minn dov beda la-kwistjoni toħra ma setturi oħra importanti fil-pajiz min tofri tidaħħal skema nazjonali ta' saħħa simili bħal dik li kienem l-Ingilterra. Kontra dak li sar fl-Ingilterra, min tofri timxi minajr ma jikkonsulta mal medical Officers Union u l malta Branch of the British Medical Association, għax basar min qabel li se jisib l-oppozizjoni għawija minna ta' t-tobba. Skont il-Prem-ministru l-iskema kienet seti tħaddem b-mod sperimentali fawdex, qabel ma tiġi adottata u kolf Malta ħarġet sejħam l-gvern għal 22 post ta' tabib f'għawdex taħt l-iskema. Dawn, kontra l pressi normali, ma settawx jadmu privatament, kien jider li Mintof rrit jibqa' għaddej bl-esperiment imbat jipprezenta li tobba fil molta Officers Union u l-British Medical Association b'fat komplut li kollu mibaxxir rasom għalih. Il-Ministru tas saħħa it-tabib Bertu Hizler, kompla jarraqa bil klim gof tijaw fejn zgur li ma tanċwera diplomatija fi trattattivi tijaw ma tobba u għallilom li ma sitaw xibqaw jiddettaw li l-gvern dwar kif kellom jitmexew il servizzi tas saħħa f'Malta. Dilla titudni jibsa li t-tobba aktar minn qabel u waslet biex ftemu bejnietom li jħlu penali ta' il-flira somma konsiderevo li f'dawk iż-żminijiet kull wieħed jekk jiksru xi direttiva tal-assoċjazzjonijiet tagħhom. Fis-27 ta' Marzu, waqt li laqas tal-Assoċjazzjonijiet tat-Tobba kien hemm qbil li tobba tal-Gvern jirriżenjaw on mas jekk il-Gvern ma jaċċettax it-talbiet tagħhom. Il-gvern ba' transingenti u prova iġi tat ta' tobba barranin mis servizz Ingliżi, iżda minar suċċess. Fi 12 april, il-tobba kolla rizinjaw mimma mal gvern għal-kem qablu li komplu jiprovdu servizz xom għal-kazijiet ta' emerġenza il-gvern sabruħu daru mal-ħajt Permetz tal-konsulent inglis dwar affarijiet ta' xol minn Mr. C.J. German li inserta Malta biex jati pariri l-gvern fuq affarijiet oħra saret medjazzjoni minnu bejn iż-żewġ naħat un tlaqf li l-każ ġi riferut għall-arbitraċ. Min t tobba dawn qablu li jissospendu l-multa ta' l-flira sa' kem ikunu għadhom sejrin it-trattattivi u li l-gvern jerġa jidħal it-tobba li kienu ġew sospiżi minnu. Mal-problemi kbar li l-gvern kienet jiffaċċja fl-istess kien kienet twistjoni oħra zejda li ħoloq u stess iżda mintof ma kellux paċenzja u rid jagħmel ħafna affarijiet f'daqqa. Mintof jibqa' mhux sodisfat bl-offerta Ingliża Sara Mejju bdiet kwistjoni um mill-aktar serja bejn il-Gvern Maltu u l-Gvern Ingliż dwar il-kontribuzzjoni finanzjarja Ingliża lil Malta. Fil-5 ta' Mejju, is-Segretarju tal-Istat tal kolonji Mr. Ellen Lennox Boyd, informa l gvern Malti li l-kontribuzzjoni tal-Gvern Ingliż għal Malta għal ħames snin li kienu ġejjin ma kellix tkun ta' aktar minn 5 miljun lira fis-sena u li din il-kontribuzzjoni kienet tinkludi fiha -ja wkoll il-fluss kollha li Malta kien ġa qed tirċievi minanti il-Gvern Ingliż, bħal per-eżempju il fluss tal-ħsarat tal-gwerra u tar-rikostruzzjoni. It-tama ta' mintof u saċertu punt ta' borċo li viru koll li Malta tibda titħallas kompens konsiderevoli għal faċilitajiet f'Malta u zaħti mis-servizzi Ingliżi issa taret marriħ. Lenox Boyd tem id dispatch tijaw billi qal li l-gvern Malti għandu jwarra pal-kollox xie pretensjonijiet aktar f'dan ir rigward Bek il-gvern Malti ġi li Malta kienet għada kolonja u l-gvern Inglis kellu kull dritt li amministra kif l-għon. Din kienet il-pozizjoni tal-gvern Inglis legalment u politikament korretta imma ardita u arroganti għall-axħar palma kienet dejjem tkun fil-passat kif kien mistenni minn tofħada bil-kbir u beda juqmos e kif għara dispatch ta' Lenox Boyd, it-tamit tijaw li prezenta budget popolari fl-elezzjoni kruċjali tal-1957 sparixxew daqqa. Min induna u koll li l-gvern ingliż beda jibidda l-latitudni tijaw min wara referendum u d dibattitu fil-House of Commons dwar l-integration. Il-reazzjoni tijaw għal dispatch ta' Lennox Boyd kienet b'riżultat waħda ta' rabja kbira min tof Londra fl-imkien mal ministru Dr. Giuse Kassar fit-17 ta' ġunju 1956 biex jipperswadi li l-gvern Inglis li 5 miljon lira fis sena ma' kienux bizzejed għal bżonijiet ta' Malta. kem smajtu? Mikil Gonzi, Biografija minn Lewis Cirja dwar il-ħajjam għal tal ta' l-Arċisqof Mikil Gonzi u zminijietu. Publikazzjoni Klab Kotba Maltin. Ari, Maria Sultana.